Nilqaqom għat-tieni parti tal-programm. Għaddej tal-lum semmur wit iż-żurrieq. Sa nogħdu suq l-Um El Faroud ma' Hubert u xi għaddasa oħra. Hubert! Ħajja min! Kif inti żmien? Kollha sew? Ilu ma jkollna daqsxejn temp sura ta' nies dejjem punent majstra l-qawwi. Però llum jidherli għandna temp tajjeb. X'taqt forsi mmur wit iż-żurrieq ili nara mamma hemmhekk. M'għandek xi ħaġa sejjin hemm isfel? Mhix problema, għandi tliet teħbib ilu nċempu li għadha l-aħħar tliet ġimgħat. Biex immorru nozzu ma' ħabba dalma ta' ma' immorru nankin. Iva. Jekk fil-każ, inċempillhom u n-organizzaw dajf hemisfer. Komandi bżonn għandi kollox, komandi bżonn forsi ċilindru 15 liter, ħana ma sammolu sa wit sa fuq l-Um El Faroud. Ċompandek. Ċompandi, mwara sa fuq l-Um El Faroud, 15 liter ta' bili. Nabilek iċ-ċilindru n-taqaw. N-taqaw tartar. U għara d-dajf n-taqaw għamnek forsi għaddu kem tejfu din id-dajf. Ok, narak għam isfer? Għarret, nintaw jisu da' si joħra. Tajja, narak, ciao. Jo, bet il-notajt din id-dajf, xaħġa differenti mill-li kot namer il-soltu. Liddejna għaddajf il-bax, kważi wasanna fuq l-Um El Faroud u mbagħad inżilna fuq l-Um El Faroud. U ġejna lura fil-fond sakemm imbagħad lajna mill-wied għall-baħar iktar baxx. Xi ħaġa li ma nagħmilx tas-soltu, però dina kif dejjem tagħmlu di tip ta' hekk di għaddajf wit iż-żurrieq. Jiena bl-esperjenza uritni li l-aħjar mod li nagħmlu huwa nagħmluha dal-mod. Għas-sempliċi xi raġuni, jekk inti ħa toħroġ fil-fond u tiġi lura fil-baxx. Jekk issib nies li mhumiex daqshekk ta' esperjenza jaf jitilgħulek fil-wiċċ. Ovvjament jaqbżulek safety stop jekk inti tħall xi naqa f'dikow, jaqbżulek id-dikow għax ma m'għandhomx kontroll tal-bojnsi. Fa dejjem nibdew id-dajf fil-font u mbagħad nispiċċaw fil-baxx u dak li għamilt inti. Ejja, imma fuq il-Farud naħdmu differenti għax ben kurrenti u dal-affarijiet. Ġili eżempju konna viżibilità li ma tkunx daqshekk tajba u nispiċċaw jien ninżel ħarira font iktar minnhom u ma joqdu fuqi. Tgħid li m'għandek ċans li jisparawlek il-fuq jew hekk. Vera ma ovvjament inti tkun taf in-nies li għandek miegħek mhux ħammur noħodhom fuq il-Farud l-ewwel dajf għax dak l-esperjenza hemm. Kemm ilek todos, Hubert? Kif tħajjar todos? Inni nodos għal dal-aħħar issa 18-il sena, tista' tgħid. Le, bl-ewwel bdejt nodos. X'ħajrek? Bdejt nodos għas-sempliċi raġuni għax kont nara dan il-filmati barra u Malta fih il-baħar u jisem bħal xi dejjem affaxxinawni. U mdawrin bil-baħar aħna? Mdawrin bil-baħar aħna bħal speċi u kull meta qed tilhom meta ħammur nagħmel kors ta' diving lebni le. Kienet tibżom, ok. Kienet tibża għax bħal speċi l-baħar għadu tabu għal ħafna nies. Jekk jisir itħajjar nodus. X'in bħala dive centers, jew ħafna dive centers, bħalek li talmu, x'talmuni lili biex nevita il-problemi li ommok pereżempju beżgħet minnu. Le, inti waqt il-kors apparti li ħadd itgħallem ġifieri todos, inti ħadd itgħallem toħroġ mill-problemi li tista' taffaċċja fil-baħar. Jiġifieri jekk inti jien naf ntlitlek il-maskla bl-ilma. Inti ħadd titgħallem tbatta l-maskla mill-ilma. Mhux illi titla' sparat fil-wiċċ għax daħallek. Għax daħallek dik naħa. Din il-courses li biex ngħidu dak li jkun anke qed jismana, il-kors li tagħmlu qed fihom ikun hemm marbut dak l-affarijiet, il-problemi li stejn għalawlek biex inti kun taf issolvihom. Li biex ovvjament inserħu ras in-nies min jitixek jibda jogħdos. U xi ħaġa li jiġifieri li rid pass biex nagħmel punt fuqha li inti ħadibda toqgħod ġo 300. Il-bax. Mux ħad ibda toħdos. Rebel Farrugia. Dajf għalli fuq Rebel Farrugia. Xikem irrit nistenna? Xikem irrit namel dives? Jow irrit nistenna sa kem nkun? Għandi esperienza bizzejed biex namel dit tip ta' dafja minna fl-imkien jena għinti l-lum. Issa, kull bnidem differenti. Emmin jammillek l-open water, tista' kważi kważi taqbad u taħdu fuq il-Farrugia, tant kemm ikun tajjeb.
U għawmi irrit aktar zmin biex jasal semmek. Fissens, dan tittara mil-bnidem kemmu tajjeb u kemmet jaqbat l-sports malaj. Muddiri, daw kien nis li tiġa jgħamlu xi forma ta' snorkeling u jafu jomu, għandhomx ikollhom wis problema biex jivvanzaw malaj u jibda jagħmlu l-avventuri li nagħmlu nagħmel flimkien. Ekku. Di bħal meta għandek karozza, jekk inti qed titgħallem karozza mhux ħammur intik Ferrari u ħadd mur suq Ferrari, ovvjament inti taf sella gas ħadd titfak xi ħajt malajr. Fis-sens di xi ħaġa li jien dejjem hekk ngħidilhom. Ħafna nies jgħidu li xirrid immur nodos id-dwejra, xirrid immur nodos fuq dak ir-rek, irrid immur ngħidilhom l-ewwel italbu jimxu. Mbagħad italmu jiġru. Imma l-ewwel nibdew bil-mod il-mod, pass wara pass, mbagħad iġri, tibżax. Imma ibda bil-mod. Najtalija, semmet il-karozza, najtalija iktar nara periklu. Biex saqt minna xar sal-melliħa, per eżempju, għaliex il-periklu mhux biss inti imma wkoll ta' imma wkoll dak kif insuq ħadd ieħor. Fid-dajvin kważi kważi l-kontrollu kollu fidejk. Kollu fidejk, wadiri jekk qed tagħmel żball, għamiltu inti mhux għamlu ħadd ieħor. U l-iżbali ma tgħid inti? L-iżbali ngħidlek illi ma ħama ngħidlek 100%, imma 99% huma kollha. Cutting corners. U jkollok daqsxej ta' sens komun u koll, bodi kum id-di daqsxej sens komun. U tefitom kollha tista'. Jien eżempju meta jkolli beginners jew jkolli nies qed jagħmlu dopu water, jgħidu li għax dal-lel bil-kemm kemm irqad. Għax tgħix kemm kont eċitat ngħid minnhom dik hija ħaġa tajba. Għax inti ħadd segwi r-regolamenti. Inti mhux ħadd tgħid u iva ftaħt iċ-ċilindru ilbist il-bisidi u mort bist. Meta inti għandek dik il-naqa biża, meta għandek dak l-eċitament. Hemmhekk ħa segwi regolamenti step by step qabel ma taqbis. X'inti ħad ibda ikollok dawn il-cutting corners, hemmhekk ħajbdew il-problemi. Hemmhekk jien dejjem ngħidilhom. Jekk inti ħad ibda tagħmel cutting corners, trid tieqaf tuqos. Għax inti huwa accident lest biex isir. Għal kellek problemi dawn iż-żmien kollu? Problemi jifhimni kulħadd. Kulħadd isib xi ħaġa. Kulħadd. Anka għan titgħallem u kolli kolli. Close shave, le, għax inti dejjem jisek għandek dik xi ħaġa li paspeċi taf li jekk inti ħajqal għalhekk ħaġa, hemm anke għandek il-body tiegħek u kolli jista' jgħinek. Jista' jgħinek, that's right. Illi dik ħafna nies jgħidulek, oh għax xi ġbilex għandi jagħmur nodos waħdi, le. Jekk inti tmur todos waħdek, imbagħad hemm korsi sa tapos li huma eżempju solo diver. Imma huma avvanzati. Imma huma avvanzati aktar. Ma tistax tgħid għax jħammur nodos waħdi, għax jekk jaqal għalek xi ħaġa. Tissolvija waħdek. Inti qed hemm isfel waħdek. Tissolvija waħdek. Jekk inti qed ġew 30 metru. Ma tistax taqbad titla' fil-wiċċ. Għax jekk inti qed titla' fil-wiċċ, hemm ċans li tweġġa jew. Imbagħad is-sistemi hija xi ħaġa importanti huwa golden rule tal-diving. Imnalla għal din id-dive kon diver u mhux għawien bil-malja. Għax bid-draj u kon bid-draj suit jew full wetsuit. Għax dak il-ġerifix li tqajna magħhom. Aħna u deħlin fil-wiet li kont kont bil-Malja. Kont ikun f'periklu kbir, x'taqsim? Jien kont qed nimmaġinani xi film jew ta' xi Star Trek jew xi ħaġa hekk. Għax letteralment isek jgħid nispera. Ġo Star Wars issa. Nispera tas-sajf ma jkollix dan il-ammont ta' ġerifix. Huwa fil-bidu ta' f'nofs ir-rebbija tista' tgħid hawnhekk. Imma nispera li jmur għax. Bħalissa huwa żmien li bejjed. U vera babies lajna. U kien hemm ħafna ġifieri. Ilbieraħ ġifieri l-istess għamilna dive Anchor Bay ngħidlek illi kien hemm aktar jellyfish milli kien hemm ilma. Ġifieri kien hemm. Mudiri aħna nappellaw in-nies jekk ħajmorru kien hawn jellyfish jilbsu wetsuit. Tajba, għalix dik ħassal fakom daċxej mil-problemu mil-ruqda. Vera. Għina nir-rangrazzjak, Hubert, ħapjeċi, nafli se nittaqaw jina winti iktar għad-dajvs u d-dim, baqanna xie erba dajvs uħra fl-imkien, u nispera ovvjament il-temp jippermettina forsi u koll. Għal-ħares. Għina nemmen ħagġa.
li jekk inti jkollek fik l-avventura, l-avventura qiegħda ġo fik, u trid daqsxejn tril tal-avventura, iktar mill-ambjent tal-baħar li jtik il-baħar, mhux ħajtik xejn l-ebda post ambjent fuq l-art. Waħna Malta fortunati li għandna baħar madwarna. Eżempju, titkellem ma' barranin jidulek għamil sizzijat biex mort notos. Sizzijat biex mort notos, ġifieri, ara kemm għandhom ġifieri. Il-ħeġġa biex imur jozzol. Biex jomer sizzijat sejjer, u sizzijat ġej. U aħna għandna 5 minuti u ħafna nies kulħadd jgħidlek. U kull kantuniera li tmur fl-ilma, u kull kantuniera li ħaddur, hemm xi ħaġa ġdida, hemm avventura ġdida. U jih huwa differenti. U dik hija xi ħaġa li jiena din il-tril tal-avventura dik hija xi ħaġa li ħajret lili biex nibda d-diving bħalma inti kienet ovvjament għaffejt oħrajn. Nirringrazzjawk Hubert, nintaqgħu u l-avventura tagħna tkompli. Thank you.